Iħenna lina Alla u jberikna. Kemm sabiħa din it-talba li għedna bħala responsorju għas-Salm 66. Hija propju it-tieni vers ta' dan is-salm. U tiġbor fiha it-talba li toħroġ minn qalbna fit-tmiem din is-sena u lejliet il-bidu ta' sena ċivili ġdida. Iħenna lina Alla. Hija talba u fl-istess ħin qatt ta' fidi u qatt ta' tama. Jgħat ta' fidi li Alla jeżisti, li jaf u jader u jħobb. U għalhekk iħenn. Huwa qatt ta' tama għax mingħajr il-ħina tiegħu min jaf x'jiġri minna. Imma hija talba wkoll. Forsi in-numri tal-pandemija ġaluha toħroġ ħafifa minn qalbna din it-talba iħenna lina Alla. Għax donnu f'dawn l-aħħar xhur, issa se nibdew noddu snin, aħna irrealizzajna li il-ħolma tal-poter, tas-seta, tal-omnipotenza tal-bniedem hija fruha. Virus ċkejken li ma jidirx, irnexxielu jniżżilna għarkubtejna kif ngħidu. Jalla din l-umiljazzjoni ma tkunx għalina ta' disperazzjoni imma ta' umiltà għarfa. Ta' umiltà mhux li tkissirna imma li timlina bil-għerf tas-sew. U allura biex nerġa' nikwota lil San George Preka, kemm hija għażiża it-talba li kien iħobb jgħidilna: Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Ejjew nagħmlu rassenja fil-qalb u l-moħħ tagħna tax-xhur li għaddew. Kemm il-darba aħna bħala individwi, bħala soċjetà, warrabnieh l-Alla. Mingħajr ħafna kliem qednielu imma jien m'għandix bżonnok ħabib. Mhux aħjar naqsad jien kif naf jien. Illum fit-tmiem din is-sena ikun dan il-kliem ta' għaqal u għerf li joħroġ minn fomna. Iħenna lina Alla, għax aħna għandna bżonn tas-sew. Iħenna lina Alla u jberikna. Il-barka ta' Alla hija barka ta' missier, għax intom uliet. U Alla bat li l-ibnu mwieled minn mara, immwieled taħt il-liġi, jgħidilna l-appostu missierna fl-ittra il-Galatin, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikonna l-adozzjoni ta' uliet, għax intom uliet. U Alla bat l-Ispiritu ta' ibnu f'qalbna jgħajjad: Abba, missier.
Il-barka ta' Alla hija lina l-barka ta' missier. U missier x'jagħmel? Iħobb, jagħder, jifhem, iħenn, jagħlaq għajn waħda, jagħlaq għajnejn it-tnejn. Kultant titarrax naqra widintu wkoll, għax dak huwa l-lingwaġġ tal-imħabba mal-ulied. L-imħabba li ħafna drabi tissarraf fil-paċenzja. Il-barka ta' Alla hija wkoll barka ta' Omm. U għalhekk illum aħna nibdew dan il-jum solenni li fih infakru il-maternità divina ta' Marja ta' Nazaret. Din ix-xebba umli, irżina, mingħajr ebda pretensjoni. Magħżula minn Alla biex tkun Omm li bentihom magħmul bniedem. Is-sena nibdewha proprju billi niftakru fil-misteru kbir tal-maternità. Fil-ħarsa tal-Omm ħares lejna b'dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Mhux hekk ngħidula fis-Salve Reġina. Ħares lejna b'dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U f'din it-talba niskopru li dak li qed nitolbu lill-missier tas-sema qed nitolbuh ukoll lill-Omm Ġesu. Li ħdejn is-salib ta' bina saret l-Omm ta' kull wieħed u waħda minna. Ikella qalb kbira, qalb li setet tos dak kollu li rat, dak kollu li semat. Imma fuq kollox kella qalb ta' Omm li biex taċċetta r-rida tal-Alla fuqha aċċettat l-isfida tal-umiljazzjoni, tal-kalunja, tal-ħars mistkerraħ u t-sektik tan-nies. Giuseppi ipprova jipproteġiha minn dan kollu billi itellaqa bil-moħħbi, bil-kwiet. Il-Malmulej kellu pjanijiet oħra, tibżax, tilqa' għandek lil Marija. Għax dak li tnissel fi ħdana huwa mill-Ispirtu Quddies tal-Mulej. U aħna llum naduraw dan il-misteru kbir tal-Omm magħżula minn Alla biex twellet lill-Ibnu magħmul bniedem. Din it-tarbija li ssir sinjal għall-imwarbin kollha tas-soċjetà, għal kull wieħed u waħda minna. Sinjal ta' tama u ta' paċi. Għaliex fit-twelid ta' Ġesu jitwieled ukoll is-sliem ta' kull wieħed u waħda minna. Kemm hi sabiħa it-talba tal-barka li Mosè jgħallem lil-Aaron u lil-uliedu. Iħares lejk il-mulej b'imħabba u jagħtik is-sliem. Illum aħna noxew nitbasktu din il-ħarsa ta' maħabba li għal-ħarsa tal-mulej fuq kull wieħed u waħda minna, aħna minn aħna fejn aħna fil-pellegrinaġġ lejn is-sema. Il-mulej ħares lejna b'imħabba u jagħtina is-sliem.